ta' rigor kif tinżel l-isfel mill-bankina l-wir kollha tħaħir jilqawk għax-xogħol tista' ssir fjura fil-kantina neon kaħlani ġej mill-jukebox għadin jixalu purina nixtieq li tarani nixtrilak rock tajt sansir fjura fil-kantina li tixtieq tiġi lura dar lej flok sinċir minn kliem l-artar l-ammur missier ta' żewġ titfal f'ambjent qaddis ta' żmien għażiż fejn tinxal ix-xemx għalina tnejn mal-fjur ta' ġbien taħt dawl ħanin qatt ma jidbil minkejja snin kien hemm jiem u kien hemm snin u kellna sar qatt ma naf ir-daħjan kien mar ħażin għax telqet mill-ġardin tal-ħomm li tnejn għadnej flimkien insiet iż-żgħar u marret fil-kantina fost nuġum u sfara fl-inċens qares f'xi bxab